Tkompli tisħon il-qija brabta ma' nirien kbar li qed jiddominaw fl-Amażonja, deskritt bħala l-akbar pulmun tad-dinja. Fl-aħħar żviluppi, Franza u l-Irlanda qalu li mhux se jirratifikaw ftehim mal-Brażil li għandu 60% tal-foresta għax mhux jagħtu semu biex jiġġieled in-nirien. Din l-ikbar foresta fid-dinja hija mifruxa fuq 7 miljun kilometru kwadru u tinsab f'9 pajjiżi fl-Amerika t'isfel, l-aktar fil-Brażil. Fiha hemm xejn inqas minn 390 biljun siġra ta' 16,000 speċi. Aktar kmini dan ix-xahar kien hemm il-professur fl-Università ta' Malta li jispeċjalizza fl-ekoloġija tal-pajsaġġ. Flimkien miegħu għal din l-esperjenza ta' riċerka fl-Amażonja kien hemm numru ta' studenti li kienu qed joqogħdu mal-34 kilometru bogħod minn wieħed mill-villaġġi li llum qed jinqered bin-nirien. Il-foresta hija importanti, hija l-pulmun tad-dinja, hija l-ikbar foresta dinija, hija patrimonju dinji. Ma naħsibx li hija responsabilità biss tal-pajjiż, 9 pajjiżi li fihom issib partijiet mill-Amażonja, il-Brażil għandu l-ikbar biċċa, l-ikbar medda ta' 60%, ma naħsibx li hija responsabilità unika, ma naħseb li hija responsabilità dinija. Il-Professur spjega li l-impatt se jinħassal ħafna żmien kemm fejn tidħol tibdil fil-klima, tniġġis tal-arja, il-biodiversità u l-ekoċidju, jiġifieri kulturi u nies li jgħixu fl-Amażonja. Sa s-sena l-oħra huwa stmat li tlifna diġà 17% tal-foresta. Dik li narawha bħala tipping point, il-numru maġiku huwa 20-25%. La darba naslu għal 20-25% ta' telf tal-foresta, ta' rainforest, tiġi meqjusa li inbidlet minn rainforest għal non-forested ecosystem. Il-professur spjega li l-effett mhux se jinħass biss fil-kontinent milqut, iżda mad-dinja kollha. U għalhekk li fil-fema tiegħu l-Amażonja għandha tiġi meqjusa bħala patrimonju dinji, bilan li kulħadd jagħti semu u jiġġieled in-nar u l-impatt li se jħalli. Il-gvern attwali Brażiljan mhux qed jgħin huwa ta' lemin estrem, kważi neofaxxista, u naħseb illi ftit hemm rispett lejn il-patrimonju ambjentali. In-numri pubblikati fl-aħħar jiem huma impressjonanti. Ix-xahar li għadha nqerdu aktar minn 2200 kilometru kwadru ta' veġetazzjoni. In-nirien qerdu żona kbira daqs il-Ġermanja, b'kull minuta qed jinqerdu daqs 3 grounds tal-futbol. Sitwazzjoni drammatika għal wieħed mill-ekosistemi mill-aktar qanja fid-dinja. Fir-riskju hemm l-20% tal-produzzjoni tal-ossiġnu u tal-ilma tal-pjaneta minn barra l-10% tal-biodiversità dinjija. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.